Fl-aħħar jiem żvelajna kif fil-folla li dawret lil Simon Busuttil quddiem il-qorti kien hemm persuni b'kondotta xejn tajba fosthom Tonio Zampa. Zampa kien ma' dawk li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali waqfu nies li kien hemm ma' Jeffrey Pulicino Orlando milli jidħlu d-dar ċentrali. Iżda ma kienx hu l-uniku wieħed li sa snin riċenti kien imsejjaħ jidher quddiem il-qorti. Mal-folla organizzata mid-dar ċentrali kien hemm ukoll Charles Mangione magħruf bħala Żubina. Wara ġuri Żubina kien instab ħati ta' qtil ta' Spanjol fl-1975 wara li iktar kmieni kien instab ħati ta' attentat ta' qtil. Kien sa riċenti li Mangione spiċċa l-qorti għaliex għandu rasu sħuna. Fil-fatt weħel 6 xhur sospiżi għal sena u nofs wara li għeddet lill-eks deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando u lid-deputat Deborah Schembri. Saħansitra kien qal li lest joqtol lil Pulicino Orlando fil-waqt li jagħmel ħsara wkoll lill-eks Ministru Jesmond Mulliet. Jirriżulta li Simon Busuttil m'għandu l-ebda problema bil-preżenza ta' Żubina tant li mhux biss issejjaħ ikun quddiem il-qorti iżda jidher f'bosta attivitajiet oħra tal-Partit Nazzjonalista. Partit li qed isaħħan l-irjus tant li nies minn tiegħu spiċċaw attakkaw lil ġurnalisti quddiem il-qorti tal-ġustizzja.